We are all part of one church. Aħna l-kol parti minn knisja waħda. Tayong lahat ay bahagi ng iisang simbahan. നാം എല്ലാവരും ഒരു സഭയുടെ ഭാഗമാണ്. Todos somos parte de una misma iglesia. Followers of Christ from different countries living in Malta together. We will celebrate Mass in English, led by our Archbishop, Charles Scicluna, at St. Paul's Cathedral, Mdina, on Saturday the 21st of February at 6 p.m, followed by fellowship in the Mdina Cathedral Museum. Come join us to celebrate together. ഒരുമിച്ച് ആഘോഷത്തിൽ Juntos. Magkakasama. Flimkien. We are all part of one church. Aħna l-kol parti minn knisja waħda. Tayong lahat ay bahagi ng iisang simbahan. നാം എല്ലാവരും ഒരു സഭയുടെ ഭാഗമാണ്. Todos somos parte de una misma iglesia. Followers of Christ from different countries living in Malta together. We will celebrate Mass in English, led by our Archbishop, Charles Scicluna, at St. Paul's Cathedral, Mdina, on Saturday the 21st of February at 6 p.m, followed by fellowship in the Mdina Cathedral Museum. Come join us to celebrate together. ഒരുമിച്ച് ആഘോഷത്തിൽ Juntos. Magkakasama. Flimkien. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. L-isem tal-Missier, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nagħtu merħba l dawk kollha li qegħdin iseguna fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali u anki lil dawk li huma morda fl-isptarijiet u anki fid-djar tagħhom biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna tiegħu. Nitolbu l-mulej ħalli jgħinna biex inkomplu din il-mixja tar-randan li bdejna biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tal-mafla Alla ta' kemm il-darba aħna nqasnieh. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-amin u billi ħallejt mirijieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, il-anġu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
mulej ħniena. mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, biħnina tiegħek ara kemm aħna dajfin. U mittilla minija setana tiegħek biex tħarisna bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla. Miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Dan jgħid il-mulej, jekk tneħħi minn nofsok il-moħqrija, ma tmitx subajk u ma tagħmilx deni bil-sienek, jekk inti qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u xebba qalb l-imnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlamm u s-swied tiegħek ikun bħal nofsinhar. U l-mulej jibqa' jmexxik għal dejjem u jxebbalek qalbek fl-imkejjen nixfa u jsaħħanlek għadmek. Int tkun bħal ġnien bis-saqwi, bħal għajn ta' ilma li ma tonqos qatt u jerġgħu jibnuk mill-ħerbiet tal-qedem. Mill-ġdid inti tibni s-sisien tal-ġenerazzjonijiet sħaħ u jsejħulek bennej tas-swar imġarfa li ġġeddet it-toroq fejn wieħed joqgħod. Jekk inti ma tisħeċ is-sibt taħt riġlejk billi tagħmel li jogħġbok fil-jum imqaddes tiegħi, jekk issejjaħ is-sibt l-għaxqa tiegħek u l-jum qaddis u mweġġaħ mill-mulej, jekk tagħtih ġieħ billi fih ma tagħmilx ix-xogħol ta' kuljum u ma tfittixx in-negozju fit-tlablieb fieraħ, imbagħad issib l-għaxqa tiegħek fil-mulej u jien intellek fuq l-għoljiet l-art. U nxebbalek bwirtek Ġakob missierek, għax fomm il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Flimkien ngħidu urini mulej triqatek. Flimkien urini mulej triqatek. Għatini widen mulej u weġibni għaliex jien imsejken u fqajjar. Ħares li ħajti għax jiena twajjeb, salva l-qaddej tiegħek għax jien fik nittama flimkien, urini mulej triqatek. Int Alla tiegħi ħenna lija Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħi l-qaddej tiegħek għax lejk Sidi jien nerfa' ruħi flimkien, urini mulej triqatek. Għax inti Sidi twajjeb u taħfer kollok tieba għal min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' leħen lil-fiq tiegħi flimkien, urini mulej triqatek. Jien ma nitaxxaqx b'mewt il-midneb jgħid il-mulej, imma bir-reġġalura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu lemaħ wieħed pubblikan jismu Levi. Bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu: Ejja warajja. Dak telaq kollox qam u mar warajh. Imbagħad Levi għamillu laqgħa kbira f'daru stess u kien hemm magħhom fuq il-mejda kotra kbira ta' pubblikani u nies oħra. Il-Fariżej u l-kittieba sħabhom bdew igħemmmu mad-dixxipli tiegħu qalulhom: dan l-għala tieklu u tixorbu mal-pubblikani u l-mitinbin. U Ġesu weġibhom: mhux dawk li huma f'saħħithom għandhom bżonn it-tabib, iżda l-morda. Jien mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda l-mitinbin għall-indiema.
الكلمة tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Smessaċ sabiħ jatina dan il-Vanġelu ta' sallu għand dan il-rakkont ta' sejħa ta' Levi. Levi li kun publikan u kien mistmer bħala publikan mill-poplu ludi għaliex kien jiġbor it-taxxi ma tantx kienu ħarsu lejh sabiħ. Imma Ġesu tefa' ħarstu fuqu, lemħu u sejjaħlu. Il-mulej jibqa' jiġri warajna. Anki meta aħna ma nindunawx. Jibqa' jiġri warajna u jibqa' jistedinna biex ninqalaw mid-dnub tagħna u nerġgħu lura fi ħdanu. Il-grazzja talla hija ħafna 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 ikbar mid-dnub tagħna u l-ħniena talla hija ħafna ħafna ikbar mill-ħniena tagħna. Kultant aħna ikonna momenti fejn qisu ngħidu ma nistax naħfer lil innifsi. Imma il-ħniena talla hija ħafna ikbar mill-ħniena tiegħek u tiegħi. Alla għalih aħna tant aħna t-teżor li l-istess imħabba bil-mħabba tiegħu bagħatilna l-ibnu biex jifdina. U allura ix-xewqa kbira talla hi li intu jien aħna nindmu mill-ħtijiet tagħna u nerġgħu lura fi ħdanu. U dak huwa xi ħaġa li timlinna l-qalbna bil-ferħ. U tassew imlietlu qalbu bil-ferħ. Il-Levi il-Mattew, San Mattew, li laqa bil-ferħ din is-sejħa talla u telaq kollox jgħidilna l-Vanġelu, telaq kollox. Jiġifieri dak li kien jagħmel warbu u bidel ħajtu. U dan iż-żmien tar-randan dak li jsejħilna għalih biex indur dawra ftit min nifsi nħalli l-mulej imissni, niftaħ qalbi għalih u nara fejn hemm bżonn infarfar fil-qalb tiegħi, fil-kamra ta' ġewwa tiegħi, fejn hemm bżonn innaddaf u fejn hemm bżonn li nħalli spazju biżżejjed u tajjeb li l-mulej jidħol fija u jmissni u iġeddidni. Għak nitolbu ħafna l-mulej biex jagħtina l-għajnuna tiegħu. U napprezzaw dak li tagħna bħalma għamel San Mattew għamel ikla, mar jifraħ mhux waħdu mal-ħabib tiegħu. U hekk ukoll nistieden lilna biex meta aħna nġarbu dan il-ferħ naqsmuh mal-oħrajn. Nistiednu wkoll l-oħrajn biex nħallu l-mulej imisshom u jimlihom bil-ferħ u bil-paċi tiegħu. U jkollna l-kuraġġ li nħallu tassew li mħabba kbira tiegħu tkun ikbar mill-ħniena u l-imħabba kbira tagħna. Alla jibqa' jsejħilna, Alla jibqa' jiġri warajna. U dan il-ferħ u din l-imħabba tiegħu timlinna l-qalbna, tferraħna u timlina bil-paċi. Jalla din l-esperjenza tkun ukoll matul dan ir-randan, ma jkunx randan ieħor, imma jkun randan li tassew jimlinna l-qalbna bil-paċi u l-ferħ tiegħu. Iġeddidna fl-istess ħajja tagħna, fir-relazzjoni tagħna malla u anki ma' dawk kollha li l-mulej ilaqqana magħhom u ngħixu magħhom.
ħuti eżis. Alla ma jridx is-sagrifiċċju imma l-ħniena. Nitolbuh jagħtina qalb li tħenn u taħfer. U li bat il-libnu mhux biex isejjaħ il-ġusti imma l-mitinbin. Ngħidulu għalhekk oħloq fina mulej qalb ġdida. Oħloq fina mulej qalb ġdida. Biex l-insara ma jiġġudikawx il-min għadu skjaf ta' dnub, imma bħal Kristu joħorġu jiltaqgħu miegħu u joffrulu l-kelma divina li tfejja u taħfer. Nitolbu. Oħloq fina mulej qalb ġdida. Biex il-mexxejja ta' pajjiżna iħabirku għal progress ekonomiku mingħajr ma jitraskuraw il-varuli tal-ġustizzja soċjali lejn min għandu l-aktar bżonn. Nitolbu. Oħloq fina mulej qalb ġdida. Biex dawk li qataw qalbhom mill-ħniena tiegħek jiltaqgħu ma' Kristu t-tabib li jrid ifejjaqhom u jgħinhom. Nitolbu. Oħloq fina mulej qalb ġdida. Biex aħna narfu d-dnub tagħna u ma nkunux ipokriti u nħarsu biss lejn id-dnub ta' ħutna. Nitolbu. Oħloq fina mulej qalb ġdida. U nitolbu kollha l dawk li talbuna biex nitolbu għalihom biex il-mulejja tihom dak kull li għandhom bżonn bħalissa u għal-morda tagħna biex isibu min jgħinhom u jqaf magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna tina għati widen għal dawn it-talbit tagħna għax it-tibu ħlina tiegħek huma bla tarf lejn dawk li jiċċekknu quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju tat-tpattija u tifħir li aħna sejrin noffrulek u għamel li bis-saħħa tiegħu nindafu mirtijietna biex noffrulek ukoll ruħna mħejja kif joġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġiji tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nirroddulek ħajr. Intritna nroddulek ħajr biex niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli hekk aħna l-mitinbin irrażnu fina drawwiet iżjiena u ngħinu l-ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk ma' tajjeb l-għadd tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismew l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora tas-smewiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ora tas-smewiet. U Alla, inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull mu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn. Użaw bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek l-Aziz Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll u lidek. Meta konna mitlufin ma stajniex aktar nersqu lejk,
intħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek l-Aziz u waħdu l-ġust tal-lu nifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idej fuq is-salib bejn is-sema u l-ard biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rid jagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda, bħal-ħobs ratti l-ħajr birek, qasam, tan id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla għal-kalċi, radlek il-ħajr u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih, bid-dem li kien se jxeret fuq is-salib għal-kalċi mimlin bit, taħ il-ħbibu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana into Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għajt tagħna u slim tas-sewalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qed nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, noffrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missir l-aktar ħanin fit-tiba tiegħek ħares bħarsa taħnina lejn dawk li qed torbot miegħek, għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fem waħda u qalb waħda mal-Papa il-Jun 14 mal-Arċisqof tagħna Charles, nisqof ġew li qed jgħinu għenna nħejju l-mġġa ta' saltnatek, sama tasal is-sija li nidru qudiemek, qaddisin fost il-qaddisin tas-sema. Mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija u mal-Apostli, ma' San Ġusepp, mal-Apostli maħutna mejtin. U li aħna nafdaw fil-ħina tiegħek, imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir. Inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokontana nroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox l-inkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej Ġesu ħallinna talba li permezz tagħha aħna nuru li aħna aħwa u liet tal-istess missier. Ejjew flimkien nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħannix tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jtolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi.
danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubit tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti saħħaħtna mulej bid-don tal-ħajja tas-sema, għamel li din it-qarbina li għalissa hija għalina misteru tagħtina l-għajnuna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. berikom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. We are all part of one church. Aħna l-kol parti minn knisja waħda. Tayong lahat ay bahagi ng iisang simbahan. നാം എല്ലാവരും ഒരു സഭയുടെ ഭാഗമാണ്. Todos somos parte de una misma iglesia. Followers of Christ from different countries living in Malta together. We will celebrate Mass in English, led by our Archbishop, Charles Cicluna, at St. Paul's Cathedral, Mdina, on Saturday the 21st of February at 6 p.m. followed by fellowship in the Mdina Cathedral Museum. Come join us to celebrate together. ഒരുമിച്ച് ആഘോഷത്തിൽ Juntos. Magkakasama. Flimkien. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej.
Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova attenkej. L-isem tal-Missier, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smattab tagħna ħsejn u għafmana, glorja l-Missier l-Ibenu u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għaliki smattab tagħna Ġesu li twiet għalina u tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna dnubitna, ħlisna minnar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Fl-Ministerium tal-Fehm tal-Anġu Gabriel ħabbar sitna Marija kellha tkun Alla. Missierna li jindi bismewit jitqadas ismek, tiġi saltnatek u li tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Ibenu u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għaliki smattab tani Ġesu li twiet għalina tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħlisna minnar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Tieni Misterium tal-Fehm ta' Sitna Marija Martiżżur qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missierna li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek kull tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak Ġesu.
Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina tukun blidem bħanna. O Ġesu tijaj, għafrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġenel ewiħ kolla u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Tiret misteri minn tal-feħm ta' s-sjurità Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Is-siena li inti fis-mewiti tqaddes ismek tiġi salt natek, kull tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma talbtan Ġesu li twilet għalina tukun blidem bħanna. O Ġesu tijaj, għafrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenel l-erwiħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Fir-raba misterju minn tal-ferm ta' Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-mewiti tqaddes ismek, tiġi salvnatek kull tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberk inti fost nisa bek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frota ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frota ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frota ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frota ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frota ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frota ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frota ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frota ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frota ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtan il-ġesu li twilet għalina tukum bnidem bħanna. O ġesu tijaj għafrinna d-nubitna, l-isna minna tal-infern, u l-ġenna l-erwih kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fil-ħamsu l-ħar misterju minn tal-fer, tasna Marija u San Giuseppe tilfu l-ġesu wara 3 tiem sabuħ fit-tempju disputa mad-dutturi. Missina l-inti bismawiti tqaddes ismek tiġi saltnata kull tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Slima lik li l-ekinajtu għal xaħna turufnati u li teva.
jekk itniedu aħna li kun nawfu f'dan u t-tadmuh, ejja mela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena, u rina wara dan it-truflament Ġesu fl-timbirek tal-ġuf tiegħek, u ħnina pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li jinti bismewiet jitqaddes ismek, tiġi salit natek, ikolli trid int kif fissemek da fl-ard. Kobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru minnu għati għalina, u la d-daħannix fit-tġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria l-missi l-liben u l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-erbieħ tal-purgatorju, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistru ma fil-paċi. Ammen. Natanija mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla. Ħenna lina. Irta qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqadsa Marija. Itlob għalina. Imqadsa Alla. Itlob għalina. Imqadsa xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kullu kaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Del. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-murda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem b'interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jitġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla bdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja.
Għalanna l-grazzja l-ħina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. San Giuseppe, itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Għaddisin kolla ta' Alla, Itolbu l-Alla għalina. Għaddisin. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina tolbuk li jmur mistew tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk inħossu fina bla jeda dak repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom ta' Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha. Birek it-tlug l-oris tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.